Il-faċċata tal-Knisja Kolleġġjata ta' San Pawl Nawfragu fil-Belt Valletta se tiġi restawrata permezz ta' fondi minn dak magħruf bħala il-Planning Development Fund. Dan tħabbar mis-Sindku Belti Alfred Zammit waqt il-quddies pontifikali fil-jum li tiġi mfakra l-miġġa ta' San Pawl Nawfragu f'pajjiżna. Fil-Belt Għażiża tagħna sar ħafna restawr u issa kien imiss il-dan it-tempju li huwa tempju tal-poplu kollu din il-kolleġjata ta' San Pawl. Il-proġett ser isegwi wkoll b'dawl ġdid kif jixraq lil din il-kolleġjata. Min-naħa tal-Kunsill Lokali ser nkunu qed nagħtu l-appoġġ amministrattiv kollu biex dan ix-xogħol isir mingħajr dewmien. Waqt l-istess quddies pontifikali għal sena oħra ġiet irrakkuntata l-istorja li resqet il-fidi nisranija lejn il-poplu Malti. Kienet tempesta li żvijat il-vjaġġ tal-ġifen li fuqu kien San Pawl. Wara jiem li matulhom la deret ix-xemx u anqas il-kwiekeb, il-ġifen inkalja f'Malta. Niesa ġabu ruħhom magħna biħlewwa li ma bħala. Dawn huma l-kliem li baqgħu jidwu għal sekli sħaħ. Dan hekk kif il-Maltin ħadu ħsieb lil dawk abbord il-ġifen u saħansitra xielu ħuġġieġa li minna nibtet lifa. L-istess lifa li qabdet ma' San Pawl u dan farfara ġonnar u ma ġralu xejn. Waqt il-paniġġier kunt qal kif Alla ma ħalaqx lil bniedem sabiex jitfgħu f'niċċa, iżda ħalqu sabiex jitfgħu f'toroq ġodda, toroq bla mappa. Il-kanonku Anton Gallia Skannura spjega li fl-10 ta' frar infakru l-miġġa ta' San Pawl għaliex ta' kull sena jiggwidana minn toroq ġodda. Iċ-ċelebrant sostna li f'dinja għajjiena, dinja li xebat tirrepeti l-istess kliem u dinja irrabjata, għandna għal darb'oħra nilqgħu lil Pawlu għaliex anki għalina jinfetħu toroq ġodda li jnislu t-tama. Hawn min iħossu mitluf quddiem il-qilla u t-tiġrif tal-ħajja għaliex id-dinja hija mtarxa bl-istorbju. Iżda bħal Pawlu rridu nirrepetu l-kliem li qalu fuq il-ġifen li ġarraf. Il-kliem ta' Pawlu fuq il-ġifen. Qawwu qalbkom ħbieb. Tassew, illum qawwu qalbkom. Għax Pawlu jistallum ukoll jaqbadna minn idejna u jallimna. Aħna insara ta' Malta llum. Kif inkunu missjonarji ta' tama u kuraġġ. Kif flimkien fuq id-dajsa tal-Knisja nistgħu niskopru u nimxu it-toroq li Alla ħalaq għalina llum.